nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Llum il-programm huwa b'tema naqra differenti. Is-suġġett tal-LGBTIQ+ iddiskutejnieh, naħseb li hawn kuxjenza dwaru forsi mhux biżżejjed, imma llum ħanaqbad ma' suġġett li ftit niddiskutuh, id-drag queens. Min huma d-drag queens? Għalfejn jagħmlu x-shows li jagħmlu? U min huma l-persuna ta' wara id-drag queen? U fil-fatt huwa suġġett profond mhux ħażin. U miegħi fl-istudio għandi fost 3 persuni li huma rilomati ħafna. Għandi l-Antoine Kawki, li huwa magħruf aħjar bħala Olivia Lilith, għandi l-Triana Wild, ukoll drag queen popolari immens, grazzi li ġejt magħna, u reġina oħra, l-Soraya Queen, li bdiet bid-drag shows, però llum m'għadix tagħmilhom dawn ix-shows. Biex nagħtu toma żgħira, nitlob ir-reġija tagħtina toma żgħira ta' min hi Olivia Lilith. Toma żgħira. U minn hemm għax ħajjibda l-Got Talent. Valentina, ħalli ftit ġuġu għal wara, tikonx kollox issa? Xiġifieri mhux ġejja l-sleepover Gordon, ħajħallini waħdi hawn magħkom? 'Cause mine's not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. Taħti xuxjani Sara, naf li l-kant mux id-don tijaj. Xatli, ħatu ħorġuni xorta wahda. Laqna. U hemmhekk rajna silta żgħira ħafna minni Olivia Lilith. Imma Olivia Lilith fil-ħajja normali huwa differenti, huwa għalliem fosthom tas-suġġett tal-bioloġija, ġifieri għalija inti vera Antwan intelligenti għax kieku jiena qas naqbad tajt għalija min jistudja u kwalifika fix-xjenza irrid ikollok moħħ. L-ewwel kif inti, grazzi li ġejt magħna llum. Grazzi lilek tal-istudina. Jien xtaqt li ġiet Olivia Lilith imma ħallejni ftit id-dar. Ħallejni qed tieħu break illum, ħalli anke l-ġilda tieħu daqsxejn arja. Eżatt, għax ikollok ħafna irtok. Ħafna layers ta' irtok. Ekku. Mela, Olivia Lilith imma Antoine Kawki huwa l-persuna li naraw matul il-ġurnata. Għax hemm nies jaħsbu ma jagħmlux differenza bejn drag u trans. Inti min inti, Antoine, u biex nifhmu eżatt kif tagħmel parti mill-komunità. Imma m'intix trans, inti fuq il-palk biss tkun Olivia Lilith. Olivia Lilith ma mhijiex l-għalliema, hija persuna oħra, u ġvera. Li ara, inti biex nifhmu dik il-mistoqsija tittifhem daqsxejn għalfejn persuna tagħmel drag. Jiena Antoine Kawki, jiena raġel ta' 37 sena, gay, ġifieri parti mill-komunità LGBTIQ+, għandi ħajja bħal ta' ħafna nies oħrajn, imma mbagħad jiena wkoll artist, ġifieri fost ħafna affarijiet li nagħmel għax inżomm ħajti daqsxejn biżi mhux ħażin, jiena wkoll artist u matul is-snin indunajt li jisma' l-arti ta' drag tiġbor dawk l-affarijiet kollha li jien nieħu pjaċir nagħmel. Ħansaqsik mistoqsija li naf li n-nies li qed jarawna qed isaqsu. Imma allura inti għax tkun tixtieq tesperjenza li tkun mara? Fil-każ tiegħi le. Jiena għalija id-drag u l-aspett femminili nitteppja fiha xi qiegħed fija bħalma nemmen li qiegħed f'kulħadd. Imma nieħu l-aspett femminili tiegħi għall-iskop ta' entertainment, għall-iskop biex jiena inġib bissima fuq wiċċ in-nies bħala arti, bħalma pitturi pinġi xi ħaġa fuq tila, jiena mpinġi fuq wiċċi u nittrasforma f'karattru differenti. U xi tħoss meta tkun fuq dak il-palk bħala Olivia Lilith? Fuq il-palk, mhux qabel, għax qabel biża kbira u eċċitament kbir. Le, fuq il-palk hija xi ħaġa stupenda, enerġija kbira u konfidenza u affarijiet li ngħidu nagħmel li naf li jiena bħala Antoine kif qiegħed illum ma naħsibx li nagħmilhom. It-trasformazzjoni tieħdok qisu fuq vjaġġ, tik dik il-konfidenza u tidħol f'personaġġ differenti. Jiena qaluli li inti bħala Antoine fil-verità kont anzja ħafna minn mindu skoprejt lill Olivia Lilith.
kont mistħi ħafna għaluli. ħafna. Għajla titkellem. Jiena kont nibża immur f'post fejn ikun hemm ħafna nies. Interessanti. Public speaking, anke biex jiena kont nieħu sehem f'partijiet differenti fid-drama, televiżjoni u palka. Sakemm inkun fil-karattru, champion, ħammur tajjeb. Imma bħala Antwan kont nevita kull sitwazzjoni li tista' tinqala. Interessanti, tista' nkomplu naqbdu magħha. Triana Wild. Triana bħala Antwan fil-ħajja ta' kuljum intix Triana. Triana ġiet hawnhekk nirringrazzjak illi ġejt Triana fil-programm Kuxjenza, però fil-ħajja tal-kuljum inti Tristin. Però ħanieħdu s-silta żgħira minni Triana Wild. When you're getting ready, look hot. Step 2, gotta catch a cat to the bar. Step 3, get a drink with a cherry and tie it in a knot. Step 4, dance your ass off. Welcome to the Bad Bitch Academy. Welcome to the Bad Bitch Academy. Ħanajdlek Triana il-make-up li tagħmel veru proset, għax naf li tagħmlu inti bħalma Olivia tagħmel tagħha. Mela, dik hija Triana. Triana hija kollha make-up sbuħija. Kaxxa ġent. Imma ħalli insiru nafuk iktar. Ovvjament, inti bħal, mhux ovvjament, imma inti bħal Antwan insertajt li wkoll matul il-ġurnata inti Tristin. X'inhi l-istorja ma tiegħek? Ġifieri inti kemm ilu li bdejt tiskopri daw it-talenti ta' drag? Mela, jiena ħloqt il-Triana fi 2018. Bdiet fejn kien hemm kompetizzjoni u hemmhekk qed ħanintħlilha. Imma tħaltilha minħabba raġuni li wara dawk is-snin kollha kien hemm Tristin. Jinħeba fil-kamra tiegħu jisfen jagħmel li jisfen bit-takkuna, bid-dwiefer, bil-parrokki u joħloq looks differenti waqt il-Halloween, il-Karnival. U jisu ġiet l-opportunità fej qed dan huwa ċans li ħajkolli palk, ħajkun hemm in-nies, irid noħloq xi ħaġa b'dat talenti kollha li għandi jiena. Mbagħad hemmhekk fjorixxi Triana fejn in-nies bdew jaċċettawni, bdejt nieħu kif taqbad tgħid l-appoġġ tan-nies bl-affarijiet li qed nippreżenta hemm barra u għalija ta' sodisfazzjon kbir sal-punti li komplejt dik il-karriera u improvjajt sa il ġurnata taraw il-pupa li qudiemkom illum. Imma Tristin, meta huwa Tristin u mhux Triana, min hu Tristin? Jiġifieri naf li inti għandek il-don tal-medja, taf teditja, taf tiffilmja, imma Tristin u Triana mhux jiġu minn xulxin, fis-sens Triana kif għenet il-Tristin xtaqt inkun naf? Fil-verità simili ħafna bħall-istorja ta' Antwan, jien kont tifel verament mistħi, dak it-tip li tħares lejja tgħidu dak mhux stramp qas jitnifes man-nies, ma nkunx irrid nara n-nies ħarsu lejja dak it-tip. Triana għenet ħafna il-Tristin, kemm ilu li ħloqta jien dejjem niddiskrivi l-Triana bħala superhero cape tiegħi. Li kieku ma ħloqx il-Triana jien illum jgħid hawnhekk illum il-ġurnata minix nippreżenta ruħi b'dak il-mod. Ma' żmien qiegħed hawnhekk quddiem in-nies nitkellem nistoċjalizza ħafna man-nies, jiġifieri għalija tgħidliva parrokka make-up irtok takkuna ma tiskanta trasformazzjoni kemm hija b'saħħitha li tinfluwenza l-persuna li jkun hemm ġewwa u toħroġha quddiem in-nies. U bħalma staqsejt il-Antwan, inti għax issa mbagħad hemm Soraya l-istorja tagħha interessanti immens ukoll. Imma inti bħala Tristin tarak tevolvi viċin Triana jew tibqa' Tristin għal ħajtek kollha? Kien hemm żmien fejn tant kemm ta' età żgħira kont nilab bit-kakem, bid-dwiefer, bil-parrokki, illi x'imdejt nesperimenta ħafna b'daw l-affarijiet li huma assoċjati femminili ma' affarijiet ta' nisa, bdejt ngħid dan x'inhu? Is it a lifestyle jew xi ħaġa for stage daqshekk? Kien hemm meħe żmien fejn qed naħseb jiena qed
ħammur f'din il-ġerni li ħaniġi mara naħseb. Imma ma' żmien drajt li dan huwa xi ħaġa nħobb nagħmel jiena for entertainment purposes biss tlajt fuq il-palk tajt pjaċir lin-nies wara naqla xari, immur Ma tix tibqa' nirrilassa. dawk l-affarijiet Le, mhix xi ħaġa li li tixtieq. hija għalija. Interessanti. Imma Soraya l-istorja, Soraya kulħadd jafa, imma interessanti ħafna illi Soraya bdiet fil-2009 li uxek bid-drag shows bħala Soraya wkoll uxek. Jena raw silta żejra da fil-mat naqra antik, jena raw. Willkommen, bienvenue, welcome. Fremder, étranger, stranger. Glücklich zu sehen, je suis enchantée. Happy to see you. Bleibe, reste, Willkommen, bienvenue, welcome im Kabarett, to Kabarett, Li kien għad-direttur kienet ħadd kompli għaddex beda juhu pjaċir. L-ewwel net prosa tax l-bisi, l-irtok ukoll, jiena vera narhom affaxxinanti ħafna. Mela, inti kif skoprejt it-talent tiegħek biex tużaħ għal dawn id-drag shows? Inti kont attiva mens u popolari ħafna. Mela, ħalli nibdew minn hemm. Jiena minn dejjem kont naf minn meta twilit illi jiena attriċi. Tajjeb, jiġifieri jiena dejjem il-mira tiegħi kienet illi nitla' fuq il-palk. Nirreċta. Umbat, ovvjament, għadda żmien u ġitni din l-opportunità l-istess bħalma semmew Triana, iktar Triana milli Antwan fejn ikun hemm ħafna żmien li toqgħod ġewwa tilab bitkaken, tesplora lilek innifsek, kostumi. Jiena dejjem kont persona kreattiva u nivvinta, imma eżatt kien għadu qatt ma ġieni ċans illi nippreżenta lil din il-mara fil-pubbliku. Apparti Karnival, l-istess kif qalet Triana. Imbagħad niftakar kien ġini opportunità li kien hemm dan il-klabb partikolari u kien offrili nibda nagħmel ix-show fil-ġimgħa għaliex kien hemm ħabiba tiegħi li diġà kienet għamlet shows qabel u iswa amalgamana tnejn flimkien u aċċettajna. Ma kien xejn professjonali, ma konna neħdu gost. Imma dik kienet il-bidu ta' triq. Illi jiena skuża darba fil-ġimgħa irrid nipprepara show u nimraħ fid-dreg. U domt hekk għal madwar sentejn. Ġifieri nagħmel shows jista' kważi kull ġimgħa, u mbagħad ġitni opportunità f'video partikolari tal-Eurovision u minn hemm switchajt għal mistiedna fuq programmi televiżivi bħalma qegħdin hawn illum u ovvjament din l-isem is-Soraya Queen jibda jiġi iktar familjari man-nies u bdejt nidher aktar bħala is-Soraya Queen. In the meantime, ovvjament, semmejta drabi oħra fuq television imma jiena dejjem kont inħossni aktar komda meta nkun f'dawk il-ħwejjeġ iktar jien milli meta ma nkunx. U bdejt hemmhekk bdejt ninduna li jiena isma' aktar minn drag queen u attriċi jiena mara. Meta skoprejt ma din. Di interessanti. Ġifieri inti minn drag shows, kontrarjament pereżempju għal Kontrarju li jiena Antwan u skoprejt, għal Triana. Inti kien vjaġġ illi għenek biex niskopri minn minn int. biex insib minn jiena. U kemm ilek issa li sibt vera minn int? Mela, ilni 10 snin żgur, illi naħseb xi 10 snin, jekk mhux aktar ukoll, illi ngħix ta' mara, illi niswiċċja tibda Għax tiswiċċja. inti kien hemm żmien niftakar snin twalila x'inhi li nafek li kont tgħid li jiena għaddi minnix lest No. illi nkun Le. mara. Le. Issa dik ma dix. Jiena persuna illi dejjem kont nieħodha bil-mod kemm jista' jkun u għadni sal-lum fejn trid l-affarijiet għaliex l-iktar ħaġa li nobgħod hija li tagħmel oġġettu jkollok tieħu pass lura. Allura jiena dejjem irid inkun aktar minn ċerta biex jiena nagħmel dan il-pass. Jiġifieri anke jekk kirurġija kosmetika,
biex nġib eżempju, anke jekk irid nibdel il-wardrobe totalment, illi neħħi dak kollu tal-irġiel u nibda ngħix ta' mara, dejjem rrid inkun ċerta, allura dejjem jekk ħadd iħord il-biċċa tax-xogħol jagħmilha f'6 xhur, jien għamilt 6 snin. Għaliex qatt ma rrid li naġġel, ħadd ma kien hemm jiġri warajja, jiena dejjem naf min jiena u għad nisellum il-ġurnata jiena ma niċħaġ minn kont qabel. U llum il-ġurnata ngħix ta' mara, sirt Inti Soraya, Soraya llum. legalment Soraya, Proset. imma kien Ġifieri- id-dreg li nasal hawnhekk illi jiena nibda ninduna li komda fil-pubbliku fil-bista mara aktar milli fil-bista raġel. Interessanti. U l-interessanti wkoll li inti għamilt li enfasi issa drag shows daqshekk. U għaliex? Mela, mhux xi ħaġa li daqshekk għaliex illum il-ġurnata jiena Soraya u ma nistax nagħmel drag shows tal-anqas xejn. Għaliex il-ħaqt il-mira li dejjem ritt u minn drag queen għal tal-istage sirt attriċi li dejjem ħlomt li nkun. Ġifieri attriċi teatrali, ninterpreta karattru ta' mara, liberament fuq television nagħmel karattru ta' mara kemm serja u kemm komika, allura m'għandix għalfejn. Fis-sens jekk jiġi ċans jew jiġi show tajjeb li nixtieq nagħmlu, m'hemmx xiżomni milli nagħmlu, ġifieri kostumi Ngħidlek għad għandi veru kollox. pubblikament vera brava bħala Grazzi. attriċi ħafna. Grazzi, grazzi. U vera taf id-daħħa u taf dbik. Grazzi, grazzi. Li hija kapaċità. Allura dik hija li għandi biżejjed sodisfazzjon minn dak li nagħmel bħajti u ċans ukoll m'għandix. Jistgħu jgħidulek kemm id-dreg jieħu ħin għax mhux sempliċement mort għamilt il-makeup uħrix. dak il-makeup Għandek u- sigħat twal ta' xogħol Ekku. li jiena illum il-ġurnata ma ċandi, mhux ma ċandi, nippreferi dawk is-sigħat ninvestihom f'teatru u televiżjoni u dak li verament inħobb milli nagħmel dak ix-xogħol. Però riċenti ħafna, ġietni opportunità fi play illi jiena qed ninterpreta drag queen u għamilta bil-qalb u ħadmet u rnexxiet, jiġifieri m'hemm l-ebda M'hemm xejn xi m'hemm żomma. xejn xi żommni li jisma' jiena ma nagħmilx drag għal xi raġuni partikolari biex inkun ċara. Ħanaddu issa l-parti naqra iktar dal-programm rinomat għalih, l-parti naqra serja tiegħu. Inti, kemm batejt? Batejt biex skoprejt minn inti kien hemm dbatijiet kbar biex inti wasalt għax is-suċċess ħafna nies jaħsbuh faċli, imma mhuwiex żgur. Le, mhu faċli xejn. Kemm batejt biex inti wasalt sa fejn inti llum f'dal punt? Ara, dbatija saċ minn xi waħda li batejt ħafna li ngħid għaddejt minn martirju jew dal-affarijiet. Jiena batejt miegħi nifsi ġlida, gwerra miegħi nifsi kienet sakemm aċċettajt illi jiena gay. Ġifieri fi żmien li jien kont qed naħseb illi jiena persuna gay, mhux jien persuna trans. Ġifieri mur lura mill-iskola, it-teenage years kollha. Għaddejt minn bullying, Hemmhekk, pereżempju? l-iskola kelli ħafna iva, u żmien li kont l-iskola jien ovvjament ma kienx daqshekk faċli li jisma' xi ħadd ibuljak u mort irrapportajt u irbaħt finalment xejn minn dan. Biex tirbaħt jew ġlied jew fil-każ tiegħi ċertifikati għand it-tabib folot wieħed kontra ieħor dejjem nivvinta li għandek biex ma mmorx l-iskola. Għax kont qed bati. Għaliex ma dak iż-żmien li kont ngħid batejt. But once li jien aċċettajt li l-nifsi minn jien ġejt kif ngħidu bil-Malti għala bibi minn kulħadd dik kien stalik taċċettani xjoli. Antwan huwa għallim, Antwan, tħoss li il-fatt li hemm Olivia Lilet warajk fuq il-palk. Bħala għallim, għax inti kollu tiltaqa' mal-istudenti. Kemm taħseb li din tajnek biex jekk ikun hemm tfal li huma parti minn dil-komunità tal-LGBTIQ+ inti tgħinhom jew tħoss li forsi twaslhom messaġġi bil-mod il-mod biex bniedem jaċċetta u minnu kif għamilt inti. Jiena bid-dreg skoprejt kemm ngħiduha ħafna klixej ħafna li il-viżibilità, kemm importanti il-viżibilità, ma jien ma kontx nemmen fija, għax jien kont dejjem nirraġuna ngħix ħajti u daqshekk. Li nagħmlu għalija. Imbagħad kemm li infatti domt ma bdejt nagħmel dreg daqshekk u nesperimenta iktar fuq shows, eċċetera, għax bdejt nibża ħafna li ħajkoll impatt fuq ix-xogħol. U kma niġix aċċettat u jekk b'xi mod jagħmel li effett fuq ix-xogħol tiegħi u bqajt lura. B'sorpriża kbira, minn meta ħarġet Olivia Lilet, il-komunità tal-iskola laqatni bidejja miftuħin. B'mod speċjali iż-żgħażagħ li jiena nagħlem.
Infatti raj differenza kbira. Jina U illum. taħseb li ġili ent anka forsi mhux direttament. Le, ċert u anki direttament. Jien kelli jinnallem ġo girls school. U kelli tfajliet li jiġu dirett għandi waqt break jew bejn il-lessons u jiftħu qalbhom. Isma jiena qed inħoss li jiena miġbuda lejn it-tfajliet. Kif niddilja magħha? Għandi ngħid il xi ħadd id-dar ma jaf il-ħadd tara ma ċempilx il-mamija xi ħaġa u tgħidilha għax id-dar hemm sitwazzjoni differenti. Firri dawn esperjenzajthom first hand. U hemmhekk tgħid worth it dak ix-xogħol sigħat ta' preparamenti, eċitament u stress u responsabilità. Worth it, għax ħajkun hemm xi ħadd anke messaġġi, fost ħafna messaġġi li nirċievu u sħabi jistgħu jgħidu wkoll. Ikun hemm dak il-messaġġ, isma' jiena illum l-aħħar darba rċevejt messaġġ, isma' jiena għandi 50, is-sitwazzjoni tiegħi tad-dar ma tippermetti li qatt li nkun onest u ngħid li jiena gej. Imma nara lilkom u nara l-videos li ttella, inħoss li m'iniex waħdi. U x'jibqa' fik. Daqshekk tgħid isma' inkun għajjiem mifluċ saqajja jibku wiċċi kollu make-up u ngħid isma' kienet worth it. Għax dak il-wieħed li ra l-video tiegħi dik it-tifla li ġiet tkellimni b'xi mod għamil differenza. U qed tiġri ta' spiss, ġifieri xi ħaġa impressjonanti. Proset, Triana, inti llum libsa bda kollu fil-fatt irdu ngħidu kemm iddum biex tlesti kif int. Bħal kull tip ta' arti fija l-ħin tagħha, ġifieri qabel ngħid kont innu merba sigħat, illum il-ġurnata qed nagħmlu iktar ta' spiss del-make-up u affarijiet hekk, allura timprovja u jisu ma faċilment 3 sigħat toħodlok. X'ħoll m'għandek Triana, inti wkoll Triana għenet il-Tristin joħroġ u minnu. Forsi Tristin ukoll kien mistħi, forsi kien jgħaddi minn momenti jibsin. Inti pereżempju ma staqsejtekx għaddejt minn bullying meta kont l-iskola? Ma naħsibx li hawn individu fuq das-sofan li m'għaddix minn bullying. Iva, sempliċement li hija redikola nara jien bil-mod kif kont nagħmel xahri dak iż-żmien bullying sfrenati, ġifieri, kliem l-ewwel ma tistax timxi fuq il-kurutur mingħajr ma tisma' xi ħaġa fuqek. Ġifieri għaddejt minnu, mhux ħanejt li. U batejt ħafna ħabba fiha din? Mhux ħanejt li kienet batejt ħafna. Ġifieri nemmen li hemm individwi sfortunatament li jibgħatu ħafna iktar joħduha ġewwa. Speċjalment meta jkun hemm dak il-fażi li inti ma tafx inti, tkun għandek counseling, inti gej ma tix taċċetta, tipprova ddur magħha, ġifieri ikun żmien ta' ħafna sajjetti u sħab, dlam, ma tafx fejn ħadd titfa' rasek. U tittaċċetta fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri għaddejt minn dak il-perjodu fejn kienet dlam ċappa il-ħajja. Fortunatament kelli għandi ġenituri li edukaw ruhom fuq x'inhu li tkun xi jfisser li tkun gej, ġifieri edukaw ruhom, ma kinux jafu xi ġifieri kienet ta' stallet għalihom li nifhimha. Imma fortunatament illum medinaw, kemm ommi u kemm missieri jaċċettawni kif ukoll kif qed nippreżenta ruħi llum. U hija xi ħaġa ta' sodisfazzjoni li anke minn għand in-nies. U l-istess bħal Anton, ġifieri kolli kemm ġenituri, kemm żgħażagħ jiġu fuq jgħidu li mnallet tagħmel dan ix-xogħol għax qed nara lili nnifsi fik fuq screen, whatever, u fuq il-park. U għalija ta' sodisfazzjon kbir li nara dak l-individwu li mhux jinħeba wara l-monitor kif kont nagħmel jiena. Soraya, nixtieqek tgħaddi messaġġ lil dawk rajtek tbaxxi rasek u tapprova li qed tgħid Triana x'inti żgur ħassejt l-istess b'tbatija ta' kont l-iskola. Messaġġ il dawk illi tfal adolescenti min qed jarak u għadu ma ħareġx minnu fil-verità. Messaġġ qasir ħafna. Nibda biex bdejt imbaxxi rasi u naqbel perfettament ma dak li bdejt Triana għaliex dik hija l-ar gwerra naħseb. Dik hija l-ar żmien tagħna. U mhux faċli tirbaħha. Punt naqra iktar ta' dwejja, ġifieri sfortunatament il-maġġoranza ta' suwiċidji minn persuni żgħar disgrazzjatament huma minħabba din il-ħaġa. Ġifieri jiena tlift ħabib tiegħi li kienet għandu 16 għar-raġuni li ma rridx jaċċetta. U żgur li mhijiex faċli biex tasal għal dak il-punt u li ma tkunx kapaċi teleb din id-deċiżjoni tiegħek innifsek hija gravi. Allura lek bdejt naqbel. Mela, ħanmur naqra iktar pożittiva. Illum il-ġurnata nifhimha għadda żmien. Fortunatament fi żmieni forsi kienet iktar diffiċli, ġifieri 20 sena ilu ma kienx illum. Illum il-ġurnata għandna social media mifquwa persuni bħalna
u tispjega kull fejn tqalleb jekk trid tfittex ħassib 100% tifhemuk eżattament x'aħna jekk jiena jien, jekk Triana, jekk Antwan. Ma jfissirx li aħna tlieta fl-istess keffa, ma jfissirx li aħna kollha l-istess. Jiġifieri jekk inti tibda biex tifhem titgħallem illi mhux kull gej jew kull trans huma l-istess. Hemm diversi differenti, kollha differenti. Immur lura min għadu qed jiġilet miegħu innifsu. Ġifieri dak it-tifel, dik it-tifla li qed tiġilet magħha nfisax ma tistax tifhem x'inhu jiġri ġo fiha għaliex hi suppost tkun bħal sħaba, għaliex hu suppost bħal sħabu joħorġu ma' tfajliet u jitkellmu dwar sess u jitkellmu dwar affarijiet u inti tibda tgħid madon fiex ma jgħidu daw. Għaliex jiena mhux bħalhom, hemm xi ħaġa ħażina u mur id-dar nibki u ninagħlaq x'hemm ħażin ġo fija li jilar ħaġa. Ġifieri jekk inti għandek dubju ta' x'inti, l-ewwel ħaġa tkellem, ibda biex tkellem. Ma titkellimx mal-familja, mhux veru. Mhux faċli titkellem mal-familja, jiena kbirt familja open-minded, speċjalment il-mami, u wkoll qatt ma kont kapaċi nitkellem ommi. Tkellimt ma' ħabiba tiegħi illi kien diġà għandi 16-il sena, kont ġifieri ġiġa kbirt u din kienet gej ukoll din il-ħabiba tiegħi, u qalt li smintix ma tippruvax bibab. U kienet jien irnexxieli għenitni ħafna b'dak il-mod. Imma nemmen li jekk titkellima u taċċetta lilek innifsek li m'għandekx għalfejn ma taċċettax għaliex fl-aħħar mill-aħħar inti. Hija kwistjoni ta' jew ħa taċċetta li tgħix ħajtek veru, jew inti mhux ħatgħix minn inti. Ġifieri jew tgħix ħajtek kollha maskra sakemm ħatibqa' tgħix ħajtek, jew inti qed tagħmel xejn ħażin, inti fl-aħħar mill-aħħar qed taċċetta l-ġisem u l-mentalità u s-sesswalità li takalla. Proset, Soraya, dak il-messaġġ kien qawwi immens, nirringrazzjak. Grazzi Triana Wild u grazzi Antwan Kawki u l-Olivia Lilit ukoll. Jiena nirringrazzjakom. Min ikollu bżonn għajnuna nappella li hemm diversi NGOs fosthom GRM Malta subuhom fuq Facebook biex hemmhekk tistgħu tibatulhom messaġġ fuq Facebook u ħajkelmukom lura żguru jtukom is-support li għandkom bżonn. Grazzi lil kru li għandi hawnhekk fl-istudio, għandi lil Paul, Stephen u l-Melanie u wkoll lid-direttur Lizio Farrugia u l-kru kollu li għandi ġew. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla nitlobkom iżommu kuntatt miegħi Kuxjenza Facebook u Instagram. Grazzi u nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.